Il-negozjant Jorgen Fenek tboġġa taħt attakkuża dan kif il-Maġistrat Rachel Montebello ddikjarat li hemm biżżejjed provi fil-konfront tas-suspettat mandant fil-til ta' Defni Caruana Galizja. Il-Maġistrat Montebello ċaħdet it-talba l-ħelsim mill-arrest ta' Fenek, dan kif l-Avukati Marion Camilleri mill-Uffiċċju ta' Franco De Bono u l-Avukat Gianluca Caruana Karin mill-Uffiċċju ta' De Marco preżentaw rikorż għall-ħelsim mill-arrest ta' Fenek. Iżda Fenek sar ikollu jqattal milietu l-ewwel tas-sena fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. It-tnejn filgħodu komplit il-kumpilazzjoni tax-xhiedra kontra n-negozjant. Fil-kontro eżami l-kap tal-iskwadra tal-omiċidji l-ispettur Keith Arno rġa' tenna l-investigazzjonijiet fuq l-ex-chief of staff tal-Prim Ministru Keith Schembri għadhom għaddejjin. Fosthom biex jinstab il-mowbajl li Schembri għalli tilef. L-ispettur Arno qal li bejn il-lejl tal-25 u 26 ta' Novembru Schembri għamel użu mill-mowbajl tiegħu. Spjega li fil-25 ta' Novembru l-Pulizija marrezza biex tkellem lit-tabib Adrian Vella, imma dan ma bedix jiftaħ il-bib. Vella qal lill-Pulizija li meta ra lill-Pulizija wara l-bib tad-dar ċempel lil-Keith Schembri u dan qallu biex jiftaħ lill-Pulizija. Il-Pulizija fosthom qiegħda tinvestiga l-kuntatt li kien hemm bejn Vella u Schembri fil-lejl tal-arrest. L-ispettur Arno qal lill-Pulizija fl-interrogazzjoni talbu lil Schembri l-password tal-iCloud u l-Gmail, iżda Schembri ma xtaqx jagħti il-password minħabba affarijiet tax-xogħol. Xed li meta ġie arrestat Schembri fis-26 ta' Novembru ġie siġillat l-Uffiċċju ta' Schembri f'Kastilja. Il-Pulizija ma ret tagħmel it-tfittxijiet fl-Uffiċċju fil-5 ta' Diċembru. Fil-kumpirazzjoni xedu għatta uffiċjali oħra tal-Pulizija. Xed l-ispettur Nicholas Vella u qal li fid-9 ta' Settembru minn informazzjoni li rċieva beda investiga informazzjoni fuq Melvin Thomas fuq affarijiet relatati ma' ħasil ta' flus. Qal ju kien jaf li Thomas ta' kien involut fil-til. Fl-investigazzjoni sab li Thomas kien jopera attività legali ta' mħatri, b'attività qawwija kienet tkun l-erba u s-sibt. L-ispettur Vella qal li fl-14 ta' Novembru Thomas kien ftiegħem ma' xi nies biex iġorru xi affarijiet fosthom kaxxa tal-ġelat. X'in wasal f'lokalità ta' interess il-Pulizija arrestatu. F'din il-kaxxa bajda tal-ġelat beda jgħid li jrid jiftaħha quddiem il-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukati tiegħu u hekk sar meta mar fid-depo. F'din il-kaxxa kien hemm ir-ritratt tiegħu ma' Keith Schembri u recordings tat-telefonati ma' Jorgen Fenek. Xed l-ispettur Kevin Police mill-iskwadra ta' kontra-droga. Qal li fl-20 ta' Novembru ġie infurmat li Jorgen Fenek qiegħed fuq jott. Niżlu fuq il-jott u hemmhekk raw lil Jorgen Fenek u l-kaptan tal-jott. Fuq il-jott instabu 7,000 euro fi flus kontanti, mobile u laptop. L-ispettur Police kellem ukoll mal-kaptan tal-jott Logan Wood, impjegat ma' Thomas Group. Il-kaptan qal li Fenek qallu li jrid jitla' miegħu pozzallo minħabba t-tiswija tal-jott. Il-kaptan qal li Fenek kien se jitla' miegħu, imma ma kienx se jinżel miegħu. Kif lestew mill-jott marru jagħmlu tfittxija fir-residenza tiegħu, fejn hemmhekk kien hemm il-mara tiegħu Marlene Fenek. Xed is-surġent Antoine Mikallef li qal li fl-20 ta' Novembru Jorgen Fenek ħassu ma jeflaħx u ġiet tabib Adrian Vella u taħ xi mediċina. Xed is-surġent Christopher Saliba u qal li qed tfittxijiet li saru kien hemm persuni tal-Europol. Fil-qorti ħareġ li l-mara ta' Jorgen Fenek, Marlene Fenek u żewġ uliedu ħallew Malta meta Fenek ġie arrestat, iżda reġgħu ġew Malta minħabba raġunijiet ta' sigurtà. L-avukat mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali Philip Galia Farrugia qal li hemm messaġġ għand il-Europol li għandha konverżazzjonijiet mat-tziju Ray Fenek u l-kaptan tal-jott dwar il-vjaġġ lejn Qallija. Intant fil-jum li Jorgen Fenek ġie arrestat, ħuh Franco Fenek tlaq bil-karozza tiegħu bil-katamaran lejn Qallija. Il-każ tal-kumpilazzjoni se jkompli fit-30 ta' Jannar li ġej. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.